is-26 ta' Diċembru, festa ta' San Stifnu Djaknu u Martri. Qari mill-Evanġelju ta' San Mattew, kapitlu 10, versi minn 17 sa 22. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: oqgħodu attenti mill-bnedmin, għax għad jerħukom f'idejn il-qrati, jagħtukom is-swat fis-sinagogi tagħhom, itellawkom quddiem gvernaturi u slaten minħabba fija biex tagħtu xhieda qudiemhom u quddiem il-pagani. Iżda meta jerħukom f'idejhom, tinkwetawx ruħkom kif se titkellmu jew se tgħidu, għax dak il-ħin stess jingħatalkom xi jkollkom tgħidu. Għax mhux intom tkunu li titkellmu, imma l-Ispirtu ta' Missierkom ikun qiegħed jitkellem permezz tagħkom. L-aħwa iwasslu lil xulxin għall-mewt u l-mussier lill-ibnu u l-uliet iqumu kontra l-ġenituri tagħhom biex tinqatalhom għall-mewt. U lilkom kulħadd isir jobodkom minħabba f'ismi. Imma min jibqa' jżomm sħiħ sal-aħħar dan isalva. Il-kelma tal-mulej, tifħir lilek Kristu. X'rid ifisser Ġesu meta qal lid-dixxipli jridu jkunu naċ qalb lil pub? Il-profeta Iżajija ħabbar li kien għad irid jiġi żmien meta lil pub u l-ħrief kienu ser jgħixu fil-paċi flimkien. Dan insibuh f'Iżajija kapitlu 11 vers 6 u kapitlu 65 vers 25. Din bla dubju tirreferi għat-tieni miġja ta' Kristu, meta kollox qatt jingħaqad taħt is-sovranità tal-mulej Ġesu, wara li hu ikun qeret l-edewwa tiegħu u waqqaf is-saltna ta' Alla fuq is-sema u l-art. Sa dan it-tant, id-dixxipli għandhom jistennew oppożizzjoni u persekuzzjoni minn dawk li jmorru kontra l-Vanġelu. Ġesu qatt ma żamm lura milli jgħid lid-dixxipli tiegħu dak li kellhom jistennew jekk jimxu warajh. Fi kliem ieħor, Ġesu jgħid lid-dixxipli tiegħu: dini il-ħidma li qed ngħaddilkom b'dak li jidher sabiħ u bl-eqqel tbatija li ġġib magħha. Taċċettawha? Dan mhux il-mod kif id-dinja toffrilek impjieg. Madankollu, il-privileġġ tagħna hu li nimxu fuq l-istess passi tal-imgħallem tagħna li ta' ħajtu għalina. Inti lest li taċċetta l-liebes u s-sofferenzi fil-mixja tiegħek wara Kristu? Mulej, enni biex bil-paċenzja u bil-ferħ nilqa liebes, il-kontrarju u l-persekuzzjoni li jkolli f'ħajti jiena unservik. Qawwi il-fidi tiegħi u għatini l-kuraġġ biex jiena qatt ma naqta' qalbi milli nagħmel ir-rieda mqazza tiegħek. Amen.